Fil-Parlament instema kif iċ-ċentru tal-politika tal-Gvern Laburista mill-ħarsien tal-annimali flimkien mal-interess ekonomiku ta' dan is-settur kif wera biċ-ċar il-budget għas-sena d-dieħla. Dan intqal mill-Ministru għall-Agrikoltura, Sajt, l-Ikel u l-ħarsien tal-annimali Anton Refalo waqt l-estimi finanzjarji tal-istess Ministeru. Bunur ngħid illi minkejja id-del tal-pandemija li baqgħet taħkem id-dinja, komplejna mhux biss nirkupraw minn dak li telfitna l-istess pandemija, iżda komplejna wkoll nimxu l-qudiem f'ambjent ta' normalità. Il-Ministru Refalo ta' ħarsa lejn dak li sar f'din l-aħħar is-sena fejn fost l-oħrajn l-istess Ministeru żdiedlu l-portafoll tal-ikel. Hawnhekk huwa ċenna kif it-twaqqif tal-Aġenzija Maltija għall-Ikel u t-tnedija tal-Politika Nazzjonali għall-Ikel qed jipprovdu soluzzjonijiet ta' salvagwardjar tas-setturi u l-protezzjoni tal-konsumatur. Barra minn hekk tenna kif tul l-aħħar is-sena tnediet l-Istrateġija Nazzjonali għall-Bidja Organika bl-introduzzjoni ta' inċentivi finanzjarji. Rigward is-sajd, il-Ministru Refalo nota l-ħidma tal-Gvern bris il-protezzjoni tas-sajjieda Maltin minn dawk barranin fl-ibħra internazzjonali, anka permezz ta' dialogu lilin minn xtutna. Intant fil-Parlament kellem ukoll id-deputat Laburista Jean-Claude Mikallef li rimarka li l-budget imressaq jagħti stima lis-sajjieda u lil daw kollha li jaħdmu f'dan is-settur. Mill-estimi narfu nuru stima b'mod partikolari lis-sajjieda, il-ħarsien tal-annimali u kull min jinvesti f'agrikoltura ta' pajjiżna.